Nimmaġinak tgħidli saħħa nsiba diffiċli biex niekol naqra ħjar u biex forsi għal-bidu noqgħod niżen naqra biex nara l-portion tiegħi huwa kontrollat li m'għandix ftit wisq jew inkella żejjed. Tgħidli li jonqosni noqgħod nirrapporta x'qed niekol ukoll. Però ħanaraw naqra għalfejn huwa daqshekk importanti illi inti tirrapporta anka dak li qed tikol. Immaġinak lura fi żmien l-iskola. Li tikol tmur l-iskola ta' kuljum, tajjeb. Fejn hemmhekk it-teacher kien tgħidlek hawnhekk għandek il-homework. Il-teacher ma kienx tgħidlek issa ħi, mur tmellaħ. Jekk trid tagħmlu l-homework, jekk trid tagħmlux ta' xina ma jimpurtanix. Le, dawk it-teachers li tant kienu jieħdu ħsiebek kienu jgħidulek għandek il-homework ġibu għax jiena ħaniġbru. U inti, forsi kont tagħmel homework number 1, jista' jkun li għax tibża. U number 2 għax forsi kont tifhem ukoll illi meta inti ħadd tagħmel dak il-homework ħadd titgħallem is-suġġett aħjar, allura ħaġib marki aħjar u ħatgħaddi aktar mill-eżamijiet. U l-konsegwenzi kollha tajbin li jiġu magħha. Allura fejn jidħol anka in-nutrition, kemm hu tajjeb illi aħna jkun hemm dak ix-xaħat illi qed nuruh jew nuruha x'aħna qegħdin nieklu. Ħanimxu minn hemmhekk issa. Huwa importanti li jkun ta' kuljum, li jkun ta' kuljum dejjem aħjar illi inti taqbad ċertu kontinwità. Mela il-homework ma tagħmlux darba però tagħmlu ta' spiss. Fejn jidħol ir-rapportar tiegħek, tajjeb illi jsir ta' kuljum ukoll, u li qed ngħixu 2018 nissuġġerixxu iktar li dan isir bir-ritratti u mhux bil-kitba. Imma għalfejn. Ma nafx għaxratilkom illi tajt pereżempju jiena llum ħadd selid, però altru jkun selid illi għamiltu eżempju mid-dar, ħriġt il-ħassu ta' dam inti u għamilt pereżempju xi biċċa ċikien xi tuna. Altru xi selid minn barra, kollu majonez, żejt u forsi anke budej. Allura li jekk inti ktibt selid u lil min qed jieħu ħsiebek qed llum kiel selid ta'. Skonx selidu. Ritratt jista' juri ħafna iktar dak is-selid xfih fid-dettall. Xi ħaġa jaħnablu dejjem, però ritratt ħajkun aktar preċiż. Mela iva, 2018 immorru għal-ritratt u mhux għall-kitba. Issa, lil min anzi l-aħjar illi nibatom. Mela, il-fatt li inti mqartu r-ritratti tiegħek lil sħabek diġà qiegħda tkun accountable. Accountable xi jfisser? Accountable ġifieri responsabbli ta' dak li qed tagħmel. Mela jekk inti li sħabek tgħidilhom jiena b'hekk se din nitla fix-xaħam u qed turihom fejn qed tagħmel is-sessions, x'inti tagħmel, ma' min iltqajt, u qed turihom ukoll dak li kilt, inti bla ma trid ħadd idea ta' għannilħ. Allura dawk ir-ritratti anka tal-ikel ħatara li dak li qiegħda tiekol huwa tajjeb. Issa nistħajjilek tgħidli ma nistax skużi l-Malti nfotti jien fir-ritratti, nieħu ritratt ta' xi selid tajjeb u fil-verità anke qed nieħu xi burger biċ-chips. Iva, tajjeb. U jekk qed taqbel miegħi, ħalli tolbok illi tagħmel like jew love waqt li qed tara dan il-video. Taqbel miegħi illi inti jekk ħadd tagħmel hekk ħadd tkun qed tfotti biss lilek innifsek u mhux lil ħadd ieħor as-saġġ. Ġifieri billi l-ħabiba tiegħi ngħidilha ara x'għamilt ħillu, ma nafx fejn mhux qed nonqos, dak is-selid kilt, mhux il-burgers biċ-chips, jekk inti tkun qed tfotti lilek innifsek biex ngħidu kif inhi. Allura jekk dan il-proċess isir sew, jekk inti tibgħat dawk ir-ritratti imqar lil ħabiba tiegħek, dejjem ħafna aħjar milli żżommhom għalik biss. Però kemm ikun aħjar jekk dawk l-istess ritratti tibgħathom lil xi nutritionist dajjeti xejn kwalifikat, tajjeb. Għaliex? Għax studji sabu illi parri professjonali jista' jgħinek tasal ħafna iktar milli il-ħbieb tiegħek jistgħu jgħinuk. Allura llum dak il-parri ħanatik. Kwalunkwe ħaġa li tagħmel kun accountable, uri lin-nies x'inti tagħmel, iktar ma jafu nies iktar aħjar, u jekk dawk l-affarijiet qed turihom lill-professjonisti u lill-esperti, ara kemm se jkun iktar u iktar tajjeb. Jekk nista' ngħinek xi ħaġa, kmandani, però ftakar dak li tallimt illum. Niltaqgħu.